Il-Mediterrani Film Festival ġie jiswa ftit inqas minn 4 miljun euro minn flus il-poplu. Għaliex, skont il-Kummissarju għall-Films Johan Grech, dan kien essenzjali. Mistoqsi mit-Times of Malta kemm ġiet tiswa l-edizzjoni ta' din is-sena wara illi l-edizzjoni preċedenti spiċċat miżawda b'ħafna misteri bl-ispiża ta' 3.8 miljun euro tiġi żvelata minuti biss qabel ħarġet l-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofija. Din id-darba Johan Grech żvela l-ispiża minnu fih b'wiċċu minn quddiem. Huwa qal li l-ispejjeż din is-sena laħqu 3.9 miljun euro u deskriva din in-nefq eżorbitanti bħala essenzjali sabiex tiġbed f'pajjiżna l-investiment meħtieġ. Grech saħaq li dawn il-miljuni ta' euro marru ftit jirid lejn Malta għall-atturi u diretturi tal-films kif ukoll għaċ-ċerimonja finali li saret f'Manuel Island fost oħrajn. Madankollu, kemm verament taħallu investiment serati bħal dawn qatt irid jiġi analizzat kif sorsi qrib tal-industrija li tkellmu ma' Net News saħħu li bħalissa jinsabu wefin. Dan kif fost l-oħrajn din is-sena kellu jinġibed f'pajjiżna film tal-attur Pierce Brosnan madankollu ġie mċaqlaq minn Malta għal Leeds. Hekk ġara wkoll fil-każ ta' film illi se jkun fuq tema biblika illi ġie mċaqlaq minn Malta għal Marokk. Intant, it-tieni edizzjoni ta' dan l-avveniment waslet fit-tmiema fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu bil-Golden Bee Awards li ġew preżentati propju fuq Manuel Island b'diversi ċittadini li għodu fil-qrib fost oħrajn fil-gżira ta' Sliema l-imsida u l-Belt Valletta jilmentaw minħabba il-mużika għolja sal-ħinijiet tas-satejn ta' filgħodu u l-lob tan-nar f'nofs ta' lejl.